Diskussjoni msemmija semawna ittellet mill-Malta ESG Alliance f'dar il-Mediterran għall-konferenzi bis-sem ta' tfal minn għexieren ta' skejjel f'pajjiżna fejn ġew ittrattati diversi aspetti mill-miri tal-iżvilupp sostenibbli jew SDGs tal-ġnus Magħquda fil-preżenza tal-ogħla awtoritajiet lokali biex il-politiċi u l-bqija tas-soċjetà ikunu iżjed akkontabbli ta' dak kollu li jħasseb lill-ġenerazzjoni żagħżugħa fostna. Għall-konferenza kienu mistednin diversi aġenziji u kumpaniji waqt li ħaddu sehem ukoll il-President Miriam Spiteri De Bono, il-Prim Ministru Roberta Bela u l-Kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech fost politiċi oħrajn. Tkellimna ma' Elisbita Zoppardi, Giuseppe Saliba u Elisa Morguello fost l-istudenti parteċipanti fejn spjegawlna dak li anke ħadmu fuqu fl-aħħar xhur u ppreżentaw waqt din id-diskussjoni. Nispera li minn din il-konferenza nista' nispira lin-nies u forsi anke nara ċertu affarijiet jiseħħu fil-pajjiż għax fl-aħħar mill-aħħar jiena u il-ħbieb tiegħi li konna hawnhekk nixtiequ naraw bidla. Jien nixtieq nagħmel enfasi fuq il-kultura Maltija li għandna bżonn nieħdu ħsiebha, ċertu xogħlijiet qegħdin jitilfu ma' żmien bħal skultura kif semmejt. Nixtieq ukoll li l-bini tradizzjonali Malti ma nwaqgħux imma nirranġawh u napprezzaw il-kwalitajiet tiegħu. Dalgħodu tkellimna fuq is-17 l-SDG u dawn flimkien biex nagħmlu l-pajjiżna aktar sostenibbli u nkomplu nsaħħu l-pajjiżna. Issa nistennew li hopefully semaw l-impatti tagħna u nagħtu kontribut lejn-pajjiżna. Fil-kummenti li tal-One News, iċ-Chairman tal-Malta ESG Alliance, il-Perit Davis Xwiereb li hu wkoll iċ-Chairperson tal-MCESD, għal kif it-tfal ta' Malta kollha kienu rappreżentati dawn taw l-opinjoni tagħhom biex daw kollha li qegħdin f'pożizzjoni li jieħdu deċiżjonijiet varji qed jisimgħu lil dawn it-tfal fuq x'inhuma l-ambizzjonijiet u l-aspirazzjonijiet tagħhom. Spjegawhom l-iktar mod tangibbli. Ħarsu lejn il-United Nations Sustainable Development Goals hemm 17 minnhom daw u qalu aħna nixtiequ għal kull waħda minnhom naraw hekk u hekk. Biex aħna l-kbar nisimgħuhom, ninbidlu u nilleġislaw jew nirregolaw jew naħdmu jew nħadmu mod li huwa differenti biex bekk nkunu nistgħu nilħu dak l-aspirazzjoni ta' dawn it-tfal li kienu preżenti magħna dalgħodu. Waqt l-indirizz tagħha, il-President Spiteri De Bono kelmet ma' tfal preżenti fejn ħeġġithom biex ikunu torċa tas-sewwa għax meta jkollok li mawweġ dan mhux dejjem jirnexxielek tiddrittah. Qaltilhom ukoll li minbarra li importanti li jkunu studenti reżiljenti u beżlin, irid ikollhom riga li tirregolahom biex jarfu dak li hu tajjeb ħalli l-qudiem ikunu mexxejja u persuni tajba għax madwarhom dejjem se jsibu il min għandu bżonn l-għajnuna tagħhom.